It-tielet ħadd tal-Avvent. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil fqajrin. Bat nindewwi il-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-Mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax hu libbisni bil-bis is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattieni, bħal arus imżejjem b'koruna, bħal arusa tlellex bil-ġawar tagħha, bħalma l-art tnibbet, bħalma il-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-Mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobar tal-Mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar. Qaddisu l-isem tiegħu, il-ħina tiegħu tinferex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bagħthom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, ifirħu dejjem, itolbu bla għeda, iż-żoħħajr lill-Alla f'kollox. Danu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ixxekklux l-Ispirtu, tmaqdrux il-profezija, ippruvaw kollox, it-tajjeb żommuh u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. U Alla taslim jaqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittiefsa fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem, sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Fidil u Alla li sejħilkom u huwa jagħmel dan. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixeta d-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixeta d-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din. Meta l-Lut ta' Ġerusalemm bagħtu għandu xi qassisinu Leviti biex jistaqsuh, int min int? U stqarbla ma' xi ħadd, jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh, mela min int? Elija? Minix għalilhom. Int il-profeta? Le, weġibhom. Imbagħad qalulu, mela min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna. Min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profeta Eżajija, jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Wittu t-triq tal-Mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmmed la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta. Jien nagħmmed bl-ilma, weġibhom Ġwanni. Imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jiena anqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jagħmmed. Il-kelma tal-Mulej.